Daħal fit-tielet fażi l-proġett ta' riġenerazzjoni tal-Pixxina Nazzjonali f'Talqroq. Waqt żjara li għamel is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Chris Saġus kien innotat kif iż-żewġ pixxini tbattlu mill-ilma kompletament biex issa qed isir ix-xogħol fuqhom. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Mark Kutajjar qal li fuq pixxina minnhom kellu jsir xogħol li ma kienx mistenni li jsir u dan għaliex meta tbattlet instab li l-qiegħ kien f'kundizzjoni ħażina ferm. L-ebda perit ma kienet jistenna li ovvjament ftaħt kien hemm ħniżrija ta' kisi. Allura l-patching ma kienx huwa biżżejjed, ridet tinqala kollha blidejn u din ħadet ħafna ħin u ridet terġa' titpoġġa kif inhi biex ikollna l-lejer ta' konkos taħt fuq issa tiġi mkaħħla l-pixxina finali ovvjament tiġi tagħmel dan. Sar xogħol fuq il-qiegħ taż-żewġ pixxini qed isir xogħol ta' tikħil kif ukoll tneħħiet il-parti li kienet tintuża l-qbiż peress li kienet fi stat perikolus. Kutajjar fisser kif sar xogħol mad-dawra fost oħrajn billi twaħħal madum ġdid. Sar ix-xogħol tad-decking kollu, ġifieri tnaħħa l-madum eżistenti li kien fi stat ħażin ħafna u nbidel. Barra minn hekk rajna wkoll li ngħaddu wkoll id-dawl u anke l-ilma li jintużaw fit-time trials sabiex ma jkollniex iktar wiring fuq id-dekk. Sa dan it-tant it-timijiet involuti fl-isport akwatiku qed ikollhom jitħarġu f'post ieħor. Anke jekk qed isir sagrifiċċju f'dan is-sens, il-President ta' ASA Malta Joe Caruana Karin qed iħares il quddiem biex il-proġett jibda jitgawda. Għana irridu nkunu imma anke bħala assoċjazzjoni, irridu nifhmu illi għana nużaw din il-pixxina il-ħin kollu il-ġranet kollha tas-sena kollha. Mela allura rridu nkunu l-ewwel nies li naċċettaw il-fatt li dak kollu li qed isir għal ġid, qed isir bħala improvement kbir u fl-aħħar mill-aħħar nafu li l-atleti tagħna kollha, sija wiema, sija plejers tal-water polo, sa jgawdu minn din il-pixxina li se tkun kważi tista' tgħid ġdida f'Jamanta. Iċ-Chairman ta' Sport Malta Luciano Busuttil qal li x-xogħol li qed isir bħalissa huwa parti minn ħolqa ta' investimenti li saru fil-pixxina minn dan il-Gvern. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Chris Saġus qal li l-poplu ilu għal bosta żmien imċaħħad minn pixxina state of the art, din il-ħolma issa mhix wisq bogħod. Meta tiġi il-pixxina kont tara madum maqluħ u ppeċjat bil-konkrit. U llum wasanna sabiex nibdew dan il-proġett sabiex fl-aħħar mill-aħħar id-dilettanti tal-sports tal-għawm ikunu jistgħu jgawdu pixxina ta' livell għoli. Naħseb biex xogħol li għamilna matul dawn is-sentej u nofs xogħol estensiv fosthom is-South Block kif ukoll sistema biex insaħħnu l-ilma b'mod aktar effettiv, kif ukoll issa id-decking tal-pixxina, naħseb ser ikollna pixxina li tista' tilqa' l-bżonnijiet anke ta' kompetizzjonijiet ta' livell internazzjonali.